ħassejtni x'injien lilek rajt bitbissima lilek friend bħal warda ħelwa tfuħ ġoġnien u bħal dawl minn tal-ħolqien intu rejtni min jien għaliex fik jien sibt l-isbaħ teżor kellek kunit biex l-imħabba fimt inti tajtni d-den kellek kunit li ftaħt li l-bib għal-ħajja bla tmiem flimkien Mana Eleanor Kassar Mod ġranet jaddu siru smi Lili modin ħalsu tlejn Najdu grazzi li l-ħallin għax kienu nurin għatrin u blimħabba mlaqis intu jien nejxu ħajja għal xulxin kellek kunit biex l-imħabba fimt inti tajtni d-den kellek kunit bil-verità u bl-onestà ħajti għal-dejjem ta' dejjem lej jien ser nibqadrak għal-ħajja li tajtni jint jien nirringrazzjak kellek kunit bil-verità u bl-onestà inti tajtni d-den li ftaħt li l-bib għal-ħajja bla tmiem Thank you.